ħafna emnu fih jien l-ewwel wieħed. Dak li seħ madankollu fisser il-qerda totali tas-soċjaliżmu, l-kilba qarreba u l-poter fl-isfond ta' aġir allegatament kriminali. Hekk iddeskriva Xavier Balzan, fundatur tal-Gazzetta Malta Today, il-ftit aktar minn 6 snin li Joseph Muscat għamel fit-tmum tal-pajjiż fejn insista li ċertament post Muscat żgur madux fil-politika u sansitra fil-Partit Laburista. Balzan fakkar li l-istess Joseph Muscat li jekk jerġa' jidħol fil-politika se jitlef €900,000 f'konsulenzi iżda konxi wkoll illi ritorn tiegħu fil-politika taftajnu fil-proċess tal-qorti, proċess illi qed taħbat wiċċu miegħu bħalissa. Xavier Balzan fakkar għal xiex Joseph Muscat kellu jirriżenja minn Prim Ministru mexxej tal-Labor. Fost lista twila l-attitudni tiegħu fil-konfront ta' Keith Kembri u Konrad Mizzi, il-fatt illi kienu fetħu kumpaniji fil-Panama deals ma' s-sukkar u l-elettrogas, id-deal ta' Vitals u kuntratti governattivi oħrajn, ir-relazzjoni illi kellu ma' negozjant Jürgen Fenech u l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Fil-waqt li f'din il-kitba kien kritiku wkoll għall-Partit Nazzjonalista Xavier Balzan, xorta kien aħrax fl-analiżi tiegħu ta' Joseph Muscat. U fakkar illi l-ex Prim Ministru ħeġġeġ in-narrattiva illi il-ġurnalista investigattiva nqatlet mill-kontrabandisti taż-żejt meta kien jaf b'ċertezza illi dan ma kienx veru. Balzan mandu ebda dubju illi Joseph Muscat kellu jirriżenja. Iżdissa ir-ritorn tiegħu fix-xena fetaħ bieb perikolus, bieb illi ċertament iddajjef il-kredibilità ta' Roberta Bela. U la darba Muscat verament jikkandida għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ikun sinjal ċar illi l-amministrazzjoni ta' Bela tkun fallit.